L-ikbar storja li hi magħrufa. L-ikbar storja li għamlet bidla fid-dinja. L-ikbar storja li jemmnu fija. L-ikbar storja li inti taf. Bniedem ġi biex jgħallimna, ġi biex jaħfrilna, ġi biex imut għalina. Laqda dilettanti ġi mal-kbira Għawdex li tagħmel dan l-ikbar teatru tat-triq tippreżenta din l-ikbar storja. Din is-sena l-anniversarju tal-imsallab fit-triqatna. 20 sena ta' dram li jimlik b'esperjenza unika. Dram li kull sena jikber. Dram li kull sena jiġbed mijiet u eluf ta' nies. Din is-sena kun int ukoll parti minn dan it-teatru fit-triq. Fit-28 ta' Marzu 2020 ġewwa it-toroq prinċipali tal-Belt Victoria Għawdex. Jibda minn Pjazza Sant Wistin fis-7:30.